Ir-riservi tal-aħrax u l-miżieb għal sena oħra jaraw kollaborazzjoni bejn il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti u l-Assoċjazzjoni tan-Naħħala Malta. Permezz ta' din il-kollaborazzjoni, in-naħħala se jkollhom l-opportunità li jemigraw il-kolonji tan-naħal mill-miċbħa tagħhom għal dawn ir-riservi. Dan il-ftehim jindirizza l-inaċċessibilità ta' ħafna naħħala għall-inħawi ta' qrib ix-xari li fih iwarrat is-satar. Dan il-proċess impenjattiv se jservi biex jintlaħqu żewġ għanijiet, dak li jinġabar in-netter tas-satar kif ukoll li titjieb u tiġi assigurata id-dakra tal-flora preżenti fl-abitati protetti ta' pajjiżna. One News sebaħ fir-riserva tal-aħrax fil-Mellieħa u tkellem ma' rappreżentanti miż-żewġ għaqdiet li t-tnejn fissru l-importanza tan-naħal għall-ekosistemi tagħna. Il-President tal-FKNK Lukas Mikallef fisser kif f'dawn is-siti il-Federazzjoni taħdem ma' diversi għaqdiet biex jitgawdew minn kulħadd. Aħna f'daw is-siti kemm kemm l-aħrax naħdmu ma' diversi NGOs u għaqdiet volontarji biex kemm jista' jkun kulħadd jibbenefika u jgawdu daw il-postijiet miftuħa. It-tnejn u l-biodiversità titħaddan aktar isir id-dakkir ta' diversi speċi ta' flora u fl-aħħar mill-aħħar in-naħal qed tibbenefika u nisperaw li kun jista' jaqta' daqsxejn iktar għażel fl-aħħar tas-sajf. Minnaħati u il-President tal-Assoċjazzjoni tan-Naħħala Malta, Jorge Spiteri, qal li għal ħafna snin il-membri naħħala ma kellhomx aċċess għas-satar fix-xhur tas-sajf li jinsab fil-maġġoranza tiegħu fit-tramuntana tal-pajjiż. L-FKNK jamministraw dan il-post u wkoll il-miżieb u għal daqstant ħsibna nagħmlu ftehim magħhom biex il-membri tagħna ikunu jistgħu jaċċessaw is-satar kemm biex idakru l-satar bħala fjura u tkun tista' tikber iktar, tkun tista' żerra u tagħmel iktar arbuxxelli, kif ukoll biex in-naħal ikollu x'jiekol fis-sajf u forsi jagħmel iktar produzzjoni u n-naħal ikun jista' jibbenefika minnha wkoll biex isostni s-sena tiegħu.